L-awtoritajiet fl-Italja għaddejjin bl-investigazzjonijiet wara li ferrovija tan-netwerk Frecciarossa qabżet il-linji tagħha viċin il-belt ta' Lodi waqt vjaġġ minn Milan lejn Salerno lejn in-nofsinhar tal-pajjiż. Fl-inċident mietu żewġ persuni li kienu konfermati bħala x-xufiera tal-ferrovija waqt li persuna oħra spiċċat midruba għalkemm mhix fil-periklu li titlef ħajjitha. Wara l-inċident l-awtoritajiet issospendew is-servizzi kollha tar-rotta bejn Milan u Bologna li tintuża mill-ferroviji b'veloċità speċjali. Is-servizzi intant spiċċaw iddevjati għal rotot aktar konvenzjonali. Filwaqt li fl-Italja saru diversi inċidenti bil-ferroviji, dan kien l-ewwel inċident li jinvolvi l-netwerk ta' Frecciarossa fejn il-ferroviji jkun qed jivvjaġġaw veloċità ta' 300 km fis-siegħa. Dawn il-ferroviji fil-parti kbira għandhom reputazzjoni bħala mezz ta' trasport effiċjenti u sikur. Il-ferrovija ħarġet mill-linji meta kienet madwar 40 km lil hinn minn Milan u fejn baqgħet dieħla direttament għal ġo vagun tal-merkanzija li kien fuq binarju ieħor fiż-żona. Il-parti ta' quddiem tal-ferrovija imbagħad baqgħet dieħla ġo bini qabel inqalbet u spiċċat separata mill-vaguni ta' warajha. Rapporti oħra qalu li kienet għaddejja ħidma ta' manutenzjoni fuq dik iż-żona partikolari tan-netwerk meta seħħ l-inċident li fih weġġew uħud minn 28 passiġġier fuq il-ferrovija.